Illum se naqra storja mill-kitbiet jew rrakkontati minn Emanuel Mifsud darba mill-ktieb Ħrejjef mis-Slovakkja. Xi ħaġa żgħira fuq Slovakkja qabel nibdew. Slovakkja tmiss mar-Repubblika Ċeka sa ftit ta' snin ilu, qisu 30 sena ilu fl-1991 jew 92 kienet maquda mar-Repubblika Ċeka u mbagħad infirdu u saru r-Repubblika Ċeka għaliha u r-Repubblika Slovakka għaliha. Repubblika Ċeka għandek lil Praga bħala il-kapitali, fir-Repubblika Slovakka għandek lil Bratislava bħala il-kapitali. Il-bandiera tagħhom hija maqsuma fi tlieta, għandek tliet strixxi abjad fuq, blu fin-nofs u aħmar isfel, imbagħad għandek dak is-salib li għandu żewġ injamiet jew żewġ daqqiet minn dudin. Dak huwa s-simbolu ta' Slovakkja, anke jekk wieħed jara ż-żewġ euro ta' Slovakkja, jara dan l-istess salib li qegħdin naraw hawnhekk. Mela Ħrejjef mir-Repubblika Slovakka u l-ewwel storja jisimha Il-melħ jiswa iktar mid-deheb, kif irrakkuntata minn Emanuel Mifsud. Mela darba waħda ilu ħafna u ħafna snin kien hemm re twajjeb u ħanin li kellu 3 tfal bniet u t-tlieta kienu sbieħ ħafna. Billi r-re kien qiegħed jixjieħ beda jaħseb min minn dawn it-tlet bniet kien se jmexxi l-pajjiż warajh. Il-jiel sħaħ ma kienx jala għajn majn biex jara kif se jiddeċiedi min mit-tlet uliedu kien tajjeb biex isaltan warajh. Dam se jerek ġimgħat jekk mhux ukoll xhur itella u jinniżżel x'se jagħmel, sa ma fl-aħħar ġietu l-idea li r-reġina kellha tkun dik fosthom li tħobbu l-aktar. Għalhekk darba minnhom għajtilhom it-tlieta fis-sala l-kbira u qalilhom: Isimgħu, uliedi, jiena xjaħt u issa jgħid insaltan fuq dan il-pajjiż u dalwaqt ma jkollix aktar saħħa mmexxih. Xahri bjad u dari qed jitgħawweġ u bil-kemm niflaħ nagħmel pass. Imbagħad fuq kollox ma nafx kemm baqali ħajja. Allura rrid nara liema waħda fostkom se ssir ir-reġina meta mmut jien. Imma qabel ma nieħu din id-deċiżjoni, irrid nistaqsikom kemm tħobbuni. L-ewwel dar fuq il-kbira u staqsija: Int kemm tħobbu lil missierek? Il-prinċipessa l-kbira resqet lejn missiera, għanqitu magħha u qaltlu: Missier, jien inħobbok aktar mid-deheb. Ir-re ħagost ħafna b'din it-tweġiba u dar fuq il-fustanija, ġifieri it-tieni waħda minn tlieta. U staqsija: U int kemm tħobbu lil missierek? Din ukoll resqet fuq u għanqitu u qaltlu: Jien, missier, inħobbok aktar mill-isbaħ wart li għandna fil-ġonna. Ir-re qed jaħseb ftit fuq dak li sema u wara ftit bissem u wara li anke b'din it-tweġiba ħagost. Issa kien imiss iż-żgħira. Dar fuqha u għamlilha l-istess mistoqsija. Iż-żgħira qadet taħseb ftit u mbagħad qaltlu: Missier, jien inħobbok daqs il-melħ. Kif semgħu tajt hekk, ħuta daru fuqha u qalula: Ma tistħix tajda l-kliem. Kif ma tistħix tħobb lil papa daqs xi ħaġa ma tiswa xejn bħalma hu l-melħ. Ir-re ma setax jemmen dak li sema. Int biċċajt qiegħda tgħidli jew bis-serjetà. Imma l-prinċipessa Maruxka reġa' qalet l-istess. Malli sema hekk ir-re rrabja ħafna u qalilha: Itlaq minn qudiemi. Kif ma tistħix tgħidli li tħobbni daqs il-melħ. Itlaq u ejja biss meta l-melħ isir jiswa aktar mid-deheb. Dakinhar forsi nibdel femti u nagħmel lilek, Reġina. Kemm kien irrabjat ir-re? Malli ratek Maruxka ntebħet malli ma setax tibqa' fil-kastell għax la ħuta u lanqas missiera ma kienu għadhom iħobbuha fuq li qalet. Allura mingħajr telf ta' żmien qabdet xi ftit affarijiet milli kellha, għamlithom sorra u mimlija dwejjaq telqet mid-dar. Mxiet u mxiet
qasmet ix-xmajjar, qasmet il-muntanji, qasmet il-widien u l-foresti sakemm bil-lejl waslet f'post mudlamu tal-biża'. Imwerwra bdiet tara issib xi triq. F'daqqa waħda qudiemha deret mara xieħa. Malli rata, Maruxka, inħasdet sew għax dik il-mara kienet kera ħafna u wersqet waħda kbira. Imma x-xieħa kelmita bl-ikbar ħlewwa. Xi ġralek tfajla ħelwa? Il-għala tinsab hekk imdejqa. Nan tistaqsinix, aħjar tgħidli kif se nsib it-triq ħa noħroġ minn dal-bosk tal-biża'? Jien nista' nurik it-triq, imma naħseb li int teħtieġ l-għajnuna tiegħi aktar milli teħtieġ issib it-triq. Maruxka nfixlet ma xi ħaġa qaltilha li aħjar tafda lil dik ix-xieħa. Għalhekk qaltilha l-istorja kollha. Tibża xejn sabiħa, tibża xejn. M'għandi ebda dubju li int l-aktar waħda li tħobb lil missierek u mhux ħutek, għax il-melħ xi kultant huwa aktar prezzjuż mid-deb kollu tad-dinja. Missierek miskin għadu m'għandunax b'dan, imma l-qoddim għad jinduna. Maruxka marret ma' dik ix-xieħa biex tibda tgħix magħha fid-dar żgħira fejn kienet toqgħod. Malli waslu x-xieħa sajret platt sħun lill-prinċipessa u furxietilha s-sodda ħalli tkun tista' tistrieħ. Maruxka ndunat li x-xieħa kienet saħħara tajba. Xogħol Maruxka kien li tmur taħleb in-naċ, tiġbor is-suf u tinżġu. Issa sadattant lura fil-kastell, iż-żewġ prinċipessi l-oħra kienu għaddejjin ħajja ta' xalar u ta' ass. Kienu jżuru lil missierhom fil-kamra tiegħu u l-ħin kollu jgħidulu kemm iħobbuh. Imma l-kbira kien moħħa biss biex tilbes il-bis tad-deb u l-fustanija kien moħħ aktar fil-festi u x-xalar milli f'affarijiet oħra. Ir-re ma kienx baħnan u malajr induna li għall-bintu l-kbira id-deb kien aktar importanti minnu fil-waqt li żgħira mhux l-ewwel darba li kienet titilqu f'ġemp bħal xi bukket fjuri, speċjalment meta fil-palazz kien jiġi xi prinċep mingħajr tinbeda. Hawnhekk ir-re kien jiftakar f'Maruxka, imma malajr kien ikeċċi l-ħsibijiet dwarha u jgħid wara kollox lili kienet tħobbni biss taqs il-melħ. Imma ġara li l-fustanija sabet prinċep joġobha u ridet titarsu. U għall-Rusija ridet festa kbira fil-palazz b'ħafna u ħafna mistednin. Kellu jkun hemm ħafna nies importanti u għalihom kellu jkun hemm l-aħjar ikel li qatt tissajjar f'dak il-pajjiż. Iżda malli beda jipprepara l-ikel, il-kok mar jiġri kemm jiflaħ ant ir-re u qallu: Ma jista', għandna problema kbira u ma nafx se nagħmel. Ma hawn lanqas farka li jifarka melħ u mingħajr melħ ma nistax insajjar. Ir-re ma kienx xi wieħed paċenzjuż wisq u dar irrabjat fuq il-kok u qallu: Issa jien xi trini nagħmel? Jekk fil-kastell m'hawnx melħ, mowru ordna kemm trid melħ ħalli jkollok biex issajjar. Iżda l-kok kien pront wieġbu: Ma jesta, għandek tkun taf li batt lill-qaddejja jfittxu mal-pajjiż kollu u imkien f'ebda naħa tal-pajjiż ma sabu melħ. U mela allura qbatu sajjar ikel li m'għandux bżonn melħ biex isir, reġal ir-re jgħajjat b'ħanġra daqsiex. Il-kok ma kellux wisq għażla u għall-festa tal-prinċipessa ħejja biss ikel ħelu. Għall-ewwel ħadd mill-mistednin ma qal xejn, anzi l-ħelu beda jinogħġob. Iżda meta raw li ħlief ħelu ma kienx hemm, bdew jiddejqu. M'għaddiex wisq żmien li n-nies indunaw li mhux biss fil-kastell irjali ma kienx hemm melħ, iżda f'ebda dar, f'ebda post ieħor mal-pajjiż kollu. Għalkemm il-pajjiż kien sinjur ħafna, mimli debijiet u ġonna kbar u sbieħ, in-nies kellhom ħafna dwejjaq għax melħ ma kienx baqa'. Tant kien hemm dwejjaq li n-nies bdew imutu wieħed wieħed u l-baqar u n-nax ma baqgħux jagħmlu ħalib għax ma kellhomx melħ u l-pajjiż beda sejjel lura minn jum għal ieħor. M'għandniex xi ngħidu, ir-re ma setax ma jiftakarx f'dak li kienet qaltlu bintu żgħira
u ġietu xewqa kbira ħafna li jerġa' jara. Issa ġara li jum minnhom ix-xieħa li kienet ġabret lil Maruxka telqet mill-foresta u marret fl-eqreb belt. U hemm saret taf bil-problema kbira li kellu l-pajjiż minħabba n-nuqqas ta' melħ. Allura marret tiġri lejn dara u qalet lil Maruxka: "Binti, wasal iż-żmien li tmur id-dar." Maruxka qabdet tibki u qaltilha: "Kif nista' la missieri keċċini?" Issa l-affarijiet inbidlu binti, il-melħ sar jiswa aktar mid-deb. Inti li qdejtni tajjeb, ejd xi ħlas tridni natik. Maruxka daret fuqha bajnejha jleqqu u qaltilha: "Ja twajba, Sinjura, jekk verament trid li tgħinni, agħtini borża melħ." Maruxka tagħta dak li xtaqet u terġa' tagħta wkoll l-asta tad-deb. Issa imxi fid-direzzjoni tar-riħ. Meta taqbes 3 oljiet u 3 widien, iqaf u ħabbad dil-lasta mal-art. Malla tagħmel hekk tinfetaħ l-art. Idħol ġewwa u kull ma ssib ikun tiegħek. Maruxka rringrazzjata u wedita li m'għaddhomx ma terġa' lura biex tara. Ix-xieħa tbissmitilha u f'daqqa waħda sparixxiet minn quddiem Maruxka. Il-prinċipeska Maruxka bdiet miexja lejn il-kastell ta' missiera. Imma meta waslet ma tħallitx tidħol għax ħadd ma għarafa. Wieħed mis-soldati jassa mal-kastell qalilha: "Ir-re marit ma jista' jara l-ħadd." Int murajt lir-re li jien għandi rigal għalih li jiswa aktar mid-deb u li bih ifiq mill-ewwel. Malli sema b'dan, ir-re elbitu l-kurżità u ordna li jara lil dit tfajla minnu fih. Maruxka ddaħlet ħdejh iżda u lanqas ma arafa. It-tifla intebħet bil-kisra ta' għajnejh u bil-ħarsa mnikta ta' missiera. Bleħen miksur staqsija: "Xi trid?" "Agħtini kisra ħobs ma jista'," wieġbet Maruxka. Kien hemm għaddej viċin u qata' biċċa ħobs u tajjilha. Maruxka ħarġet il-ħobża mimlija bil-melħ, raxxet ftit fuq il-kisra ħobs u għaddieta lir-re. Malli r-re ra l-melħ fuq il-ħobs kaħ ferħ ta' ġenn u għajjat: "Melħ! Melħ! Tfajla, kif se naqbad nirringrazzjak? Kif? Dan rigal li jiswa ħafna iktar mid-deb? Kif se nirringrazzjak?" Hawnhekk Maruxka neħħiet il-maktur li kien qiegħed jattila rasa u resqet lejn missiera. "Min għandek ma rrid xejn, missier, ħlif li tħobbni daqs il-melħ." Ir-re għaraf lil bintu żgħira u għalkemm bil-kemm kien jiflaħ jiċċaqlaq, niżel arkubtejh biex jitlob maħfra. F'daqqa waħda, kemm fil-kastell u kemm fil-pajjiż kollu, kulħadd reġa' beda jħossu ferħan. L-aħbar li rritornat il-prinċipessa żgħira malajx terdet mal-erba' tirjieħ tal-pajjiż u kulħadd sar jaf ukoll li magħha kienet ġabet il-melħ. Barra il-kanċell tal-kastell inġabru eluf ta' nies. Kulħadd bideħ miftuħin biex jilqa' sem melħ li l-prinċipessa żgħira bdiet troxxilhom il-borża. Ir-re tħasseb ftit għax besa li dak il-melħ ma jdumx ma jispiċċa b'dawk in-nies kollha jiffullaw għalih. Iżda dik il-borża kienet maġika u l-melħ ta' ġofija ma kien jispiċċa qatt. Dakinhar stess ir-re ddikjara li t-tifla żgħira tiegħu bħala ir-reġina l-ġdida tal-pajjiż. Imma l-istorja ma tispiċċax hawn. Maruxka ftakret fil-lasta tad-deb li tagħta x-xwejħa qabel telqitha. Għalhekk filgħodu kmieni ħarġet mill-kastell u mxiet fid-direzzjoni tar-riħ. U meta qabżet 3 oljiet u 3 widien, ħabtet il-lasta mal-art. L-art infetħet u hija daħlet fis-saltna ta' taħt il-wiċċ. Hemmhekk sabet ruħha f'sala kbira fejn kollox kien ileq. Malli daħlet marru jilqawha ħafna nani ħelwin u qalula l-koll flimkien: "Maruxka, Maruxka, merħba bik. Kemm konna għandna nistennewk. Din is-saltna b'kull ma fiha ejja tiegħek." Hekk qaltilna s-Sinjura. Maruxka bdiet miexja mal-kmamar kollha. Swali kbar ma jispiċċaw qatt. Kuruturi twal wisajn
gallerija u verandi daqsiex. Kullimkien kien imżejjen bi fjuri jleqqu. Maruxka baqgħet iċċassata lejn dawn il-fjuri u lejn kull ħaġa oħra tleq li kien hemm u qalet xi ġmiel. Qatt ma rajt daqshekk ġmiel f'ħajti. Qabżet nana u qaltilha ma jista'. Hawnhekk kollox maħdum bil-melħ ta' u tant hawn melħ li qatt ma jista' jispiċċa. Malli Maruxka marret lura lejn il-kastell ta' missiera, qaltlu b'kollox. Qaltlu kif minn barra r-reġina tal-pajjiż kienet ukoll ir-reġina tas-saltna tal-melħ. Missiera ferraħ mhux ftit meta sar jaf li bintu kellha l-iktar ħaġa li tiswa fid-dinja. L-xwejħa li kienet ġabrita magħha, Maruxka ma nsitiex. L-għada l-istit karozzella tad-deb 6 żwiemel bojot u marret lejn il-foresta ħalli titloba tmur tgħix magħha fil-palazz. Iżda fitxet kemm fitxet, dik is-saħħara tajba baqgħet ma nstabet qatt. Maruxka ma setet tagħmel xejn aktar ħlief li tmur lura lejn il-palazz ta' missiera mingħajr ix-xwejħa. Malli waslet, indunat li l-borża maġika ma kellix aktar melħ ġo fiha. Iżda xejn ma nkwitat Maruxka għax kienet taf fejn għandha tmur biex issib kemm trid. U hemm tispiċċa l-istorja tagħna mill-ħrejjef mir-Repubblika Slovakka ta' Emanuel Mifsud.